Chris Said, il-kontestant ewlieni li Adrian Delia kellu fl-elezzjoni għall-Kap, għamilha ċara li jgħid tiegħu wkoll f'mument fejn il-pressjoni fuq Adrian Delia tinsab fl-aqwa tagħha. Fl-istess jum li l-Gazzetta tal-Partit Nazzjonalista ħarġet tattakka lil Occupy Justice u li Delia attakka l-midja, partikolarment Lejn Malta. Chris Said tax jifhem illi dan ma jaċċettax. Naturalment ma semmix lil Delia bismu, imma min kellu jifhem fem. Fuq Facebook beda biex qal li kien parti mid-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista illi ltaqat ma' rappreżentanti tal-Kummissjoni Venezja meta dawn kienu fostna u qal li tajt kemm hu sodisfatt illi għalhekk kellu parti mir-rapport. Hawn silet biċċa fejn tajt: "The media and civil society are essential for democracy in any state." Żied ixerret il-biċċa fejn jintqal li l-awtoritajiet isibuha diffiċli jaċċettaw il-kritika u minn hawn mara l-konklużjoni tiegħu. ċertu attakki fuq is-soċjetà ċivili ma nista' qatt naċċettom jew naqbel magħhom ġejjin minn fejn ġejjin, qal Said f'messaġġ lill-Kap Delia. Messaġġ li mill-ewwel ġibet l-appoġġ ta' Oħrajn bid-deputat Speaker u membru parlamentari Nazzjonalista ixxerret l-istatus ta' Chris Said u tajt li l-attakk fuq il-midja u s-soċjetà ċivili mhuwiex sinjal ta' saħħa, iżda huwa sinjal ta' djufija. Magħhom qablu oħrajn, attivisti magħrufa fil-kamp Simon Busuttil, iżda wkoll persuni prominenti fil-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar xhur Delia għamel kull ma seta' biex jintoġob magħhom. Bħal-membru tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola ilha qalet li l-midja u l-attivisti mhumiex lagħdu u għalkemm ma jaqblux fuq kollox tieqaf magħhom. Fi kliem ieħor tieqaf mal-grupp ta' Manuel Delia iżda mhux Adrian Delia. Dak hu min aħna, qalet Metsola fi Twitter f'mument fejn il-konflitti fil-Partit Nazzjonalista ma jaqtaw xejn, b'Delia jispiċċa l-vittma ta' dawk li tant prova joġob fl-aħħar ġimgħat. Wieġbu lil Delia wkoll l-edituri ta' Lejn Malta li wara l-kummenti tal-ħadd talbuh biex jirtira kliemu li huma f'xi alleanza mal-Gvern Laburista biex iżommuh fil-poter. Qalulu li jkun aħjar li jippubblika dritt tar-risposta tagħhom fil-midja tal-Partit Nazzjonalista qabel jieħdu passi oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.